I'm forgiven. I lift my hands because I'm set free. I lift my hands, a sign of surrender. Jesus, our Savior, you're worthy of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you're worthy of it all. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Jesus, our Savior, you're worthy of it all. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. U tinġbarna għal din l-Ewkaristija mill-ġdid din il-quddiesa li aħna qegħdin inxandru mill-Kurja hawnhekk il-Furjana. Qegħdin din il-komunità virtwali li tiltaqa' darba f'ġimgħa ma nħoss li anke mill-kummenti li rċevejna, anke mit-talb li xi ħud minnkom ikkontribwixxew matul dawn il-ġimgħat li għaddew, inħolqot komunità sabiħa ta' nies li minkejja d-diffikultajiet li kellna ma stajniex niltaqgħu fiżikament. Imma xorta waħda milna l-almu tagħna u ltqajna b'xi mod jew ieħor biex nisimgħu l-kelma t'Alla u anke biex inkunu komunità li titlob flimkien. U allura nirringrazzjaw lil Mulej tal-opportunitajiet li offrilna. U nitolbuh ukoll biex ikompli joffrilna dejjem opportunitajiet fejn nistgħu narfu iktar l-imħabba tiegħu għalina u naqsmuha wkoll ma' xulxin. Fil-bidu ta' dil quddiesa ħuti bħalma nagħmlu dejjem nitolbu maħfra lil Mulej tan-nuqqasijiet tad-djufijiet tagħna, tal-fraġilità tagħna. Nrisquha quddiem il-Mulej mhux b'sens ta' mistħija jew sens ta' tkasbir, imma pjuttost b'sens ta' nies li imorru quddiem dak li jista' ifejjaqhom, dak li jista' jagħtihom il-paċi u l-faraġ tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dniebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. U flimkien ħuti jew infaħru lill-Alla. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Bħalma milna ħuti ma tawl dawn il-ġimgħat, inħeġġixkom biex anke llum min jixtieq naħsbu f'xi talba f'dan il-moment nistgħu anke nixxerjawha ma' din il-komunità li qegħdin nkunu flimkien minn fuq Facebook, minn fuq YouTube. Nixxerjaw naqsmu xi talba ma' xulxin, naqsmu xi intenzjoni, naqsmu anke xi kelma forsi ta' inkoraġġiment, u allura nkunu nistgħu verament nibnu lil xulxin b'dan il-mezz ukoll. Nitolbu. U għall-enti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna quliet id-dawl. Għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna id-lamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mit-tieni ktieb tas-Slatin. Ġurnata waħda Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja u din ġalitu joqgħod jiekol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idur għal għandha biex jiekol hemm. U qalet liż-żewġa, ara, jien żgura li dan ir-raġel li għaddi għandna s-sikwiet u raġel qaddis ta' Alla.
Ħantellaw lu orfa fuq is-setaħ u nqedulu fiha sodda mejda siġġu mnara u meta jgħaddi għandna ikun jista' jidħol fiha. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi l-qaddej tiegħu, x'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu, ja ħasra m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu sejħilha. U dak sejħilha u ġiet fil-bieb u Eliżew qalilha bħal dan iż-żmien sena int tkun tħadda niben. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salmu responsorjali ngħidu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni f'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek. Għax jien qed tjubitek tibqa' sħiħa l dejjem pass mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax int il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfaw rasna floli. Għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostol lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mammudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba l-dejjem għad-dnub. U issa li qed jgħix għall-Alla. Ekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub iżda ħajjin għall-Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, biex ixandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom midlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: min iħobb lil missieru jew lil ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lil ibnu jew lil bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha u min jitlef lil ħajtu minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta xu profeta, ħlas ta' profeta jieħu, u min jilqa bniedem ġust għaxu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn l-iżgħar għaxu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. U għadni kif ġej minn mamudija. Kelli 2 illum wara l-ofsinar, imma fit-tieni waħda propju użajna dan il-qari li għadna kif smajna biex anka nagħmlu riflessjoni ċkejkna. U
Ovvjament il-qari, it-tieni qari smajnieh veru joqgħod pinġu tal-Magħmudija x'għandna lil San Pawl li fl-ittra lir-Rumani qed jitkellem dwar id-differenza kbira, differenza kompluta sħiħa li għamel is-sagrament tal-Magħmudija fil-ħajja tagħna. U jgħidilna aħna li tgħammidna fi Kristu tgħammidna fil-mewt tiegħu. Jiġifieri l-esperjenza anke tal-insara tal-bidu b'mod speċjali kienet li fil-Magħmudija qed iħallu l-imoddi tagħhom warahom, qed iħallu il-jien l-antik warahom. U meta joħorġu minn dak l-ilma u nżommu f'moħħna din ġieli tkellimnija anka f'dawn il-qudies li kena f'dawn l-aħħar ġimgħat, kienu joħorġu litteralment, jiġifieri l-Magħmudija kienu jgħodsu f'dak l-ilma u joħorġu minn naħa l-oħra u l-idea tagħhom kienet li qisu ġew mitfunin u mbagħad joħorġu bniedem ġdid, joħorġu persuna ġdida minn naħa l-oħra. U allura kienet veru toqgħod pinġuta l-Magħmudija u tkellimna naqra fuq hekk. Imma mbagħad ma stajtx ma ngħidx kelma ma' din il-familja, mal-parrini, mal-aħwa, mal-ħbieb li kien hemm miġburin għal din il-Magħmudija dwar il-Vanġelu tal-lum. U kienet challenging, għax jekk l-ewwel riflessjoni li għamilt magħhom kienet propju dwar il-kliem ta' faraġġ li jgħid San Pawl meta jitkellem dwar kemm kbira l-Magħmudija, x'differenza ġġib fil-ħajja tagħna li mhijiex biss ritwal, mhijiex biss drawwa, mhijiex biss tradizzjoni, imma hija xi ħaġa li tibdel ħajtek ta' taħt fuq. Il-Papa Franġisku jħobb jenfasizza u jgħid li l-Magħmudija għalina għandha tkun daqs u iktar importanti mill-birthday il-data tal-Magħmudija tagħna. Fil-fatt ġieli ħeġġeġ lin-nies lil pellegrini qudiemu biex imorru u jfittxu id-data tal-Magħmudija tagħhom. Mela jekk dak il-messaġġ huwa ta' faraġġ huwa sabiħ, messaġġ pożittiv biex ngħidu hekk, imma il-Vanġelu jagħtina messaġġ challenging, jagħtina messaġġ ta' sfida, messaġġ li mhuwiex faċli. U l-aħwa naħseb għandna bżonn inżommu quddiem għajnejna wkoll li aħna għandna ħabta lil Ġesu niċċensurawh, f'liema sens niċċensurawh. Għandna ħabta li nikkwotaw frażijiet li huma ta' inkoraġġiment, jien naf insemmilkom frażi ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtinhom taqlin u jiena nagħtikom il-mistrieħ. Hija frażi sabiħa, hija frażi li tieħu gost tismagħha. U hemm ħafna minn dawn it-tip ta' frażijiet f'Ġesu. Imma jekk aħna nieqfu fuq dawk biss, inkunu qed naraw biss 10%, 15%, 20% forsi l-iktar ta' Ġesu. Ġesu sħiħ mhuwiex biss Ġesu ġentili, twajjeb, ħanin, Ġesu li jisu biex ngħidu hekk jiena nħobb nuża frażi forsi naqra goffa, ma jisu jagħmlilna żiżi fuq il-kuxjenza ġie biex inħossuna tajjeb f'din l-art. Imma Ġesu il-messaġġ aħħari tiegħu kien li aħna ngħixu ħajja tajba f'din l-art, imma x'inżommu quddiem għajnejna li aħna qegħdin fi vjaġġ lejn destinazzjoni eterna. Għalgħodu fil-parroċċja tal-Imsida kellna funeral u s-saċerdot li mexxa iċ-ċelebrazzjoni propju qal dan huwa mument solenni li aħna kollha xi darba rridu ngħaddu minnu. L-mument solenni mhux biss il-funeral imma l-mument solenni fejn il-bniedem jiltaqa' mal-ħallieq tiegħu. Joqgħod quddiem il-ħallieq tiegħu u jilqa' dak li l-ħallieq tiegħu qed jilqgħu pereżempju fil-ħajja ta' dejjem, eċetera. Mela Ġesu ġie mhux biss biex jagħmilna komdi, jagħtina paċi, jagħtina serenità f'din id-dinja. Imma Ġesu ġie propju biex lilna jagħtina dimensjoni eterna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. U għalhekk dan il-Vanġelu huwa Vanġelu ta' sfida. U nerġa' niġi għal fatt li kont qiegħed niċċelebra propju s-sagrament tal-Magħmudija u l-ġenituri li huma ħbib tiegħi huma koppja li tos fil-ħajja spiritwali huma koppja f'mixja spiritwali. Allura stajt inkun naqra inkejjus forsi jew inkella naqra anka niġbdilhom naqra l-attenzjoni u għedtilhom. Qedtilhom jekk aħna veru nemmnu l-Vanġelu tal-lum ta' San Mattew fejn Ġesu qed jitkellem mad-dixxipli tiegħu. Intkom lil din it-tarbija li ġibtu hawnhekk għall-Magħmudija ħadd intrabtu li trabbuha, li tkabruha, li tgħallmuha biex tħobb lill-Alla iktar milli tħobb lilkom. Tinħass kważi xokkanti meta tgħidha. Imma ħuti jekk nemmnu dan huwa dak li qal Ġesu. Araw il-kliem qawwi tiegħu min iħobb lil missieru jew lil ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lil-ibnu jew lil-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Ħuti meta Ġesu qed iġib dawn l-eżempji mela l-ġenituri kif iħarsu lejn uliedhom, kif iħobbu lil uliedhom, jew l-ulied kif iħobbu lill-ġenituri tagħhom. Ġesu qed jitkellem dwar l-iktar forma ta' mħabba qawwija li jista' jkun hemm, ma xija l-imħabba anka naturali, dak il-bond naturali li jinħoloq sa mill-ġuf tal-omm. U meta Ġesu jgħid
kemm kbira dik l-imħabba. U by the way, hija mħabba ikkonsagrata, hija mħabba marbuta, siġillata anka bi kmandament, inżommu f'moħħna, ir-raba' kmandament. L-ewwel 3 mandamenti jorbtu lil bniedem fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Imma mbagħad meta nidħlu għat-tieni set ta' kmandamenti, it-tieni 7 issa li għandek kif inġibu ruħna ma' xulxin, imma l-ewwel wieħed fosthom huwa kmandament weġġaħ lil missierek u lil ommok. Jiġifieri mhuwiex ċajta u dan il-Vanġelu ma jmurx kontra dak il-kmandament, Alla ma jikkontradixxix lilu nnifsu. Imma kemm hu kbir dak il-kmandament, kemm kbira dik il-bond naturali, dik ir-rabta naturali tal-ulied mal-ġenituri u tal-ġenituri mal-ulied. U Ġesu qed jgħid li l-imħabba tagħna ma' Alla, ir-rabta tagħna miegħu ma' Ġesu mal-kelma tiegħu trid tkun saħansitra ikbar minn dik l-imħabba. Mela Ġesu mhux qed jgħidilna oboduhom, imma Ġesu qed jgħidilna l-imħabba trid tkun kwalitattivament u kwantitattivament aqwa l-imħabba tagħna lejn Alla. U għalhekk qedtilkom dik il-frażi li qed lil dik il-koppja li f'mument ta' ferħ, f'mument ta' ringrazzjament u gratitudni ġabu lil binhom għall-magħmudija. Tridu trabbuh biex iħobb lil Alla aktar milli jħobb lilkom. U din kif tissarraf ħuti fir-realtà tal-ħajja ta' kuljum. Għax aħna naħseb bħala bnedmin il-koll nafu, il-koll nifmu x'jiġifieri li inti jkollok lealtà lejn iċ-ċirku tiegħek. U allura naraw il-lealtà lejn il-familja. Kultant tisma' stejjer ta' familji li imbirikalla bejniethom ma' qudin, il-ġenituri l-ulied l-aħwa, il-klan kważi, issa ħalli mbagħad miġġildin ma' kulħadd u miġġildin mal-ġirien u miġġildin mar-raħal u miġġildin imma bejniethom ma' qudin. Mela l-lealtà lejn il-familja tista' tkun waħda. Il-lealtà lejn min jaħsibha bħali. U allura jista' jkun partit politiku, jista' jkun klabb tal-futbol. Jista' jkun grupp li għandu delizzju komuni. Jista' jkun pajjiż, tista' tkun razza. Jekk Ġesu qed jgħidilna li l-imħabba tagħna lejn Alla, r-rabta tagħna lejn Alla u ma' Alla għandha ikollha preċedenza, importanza, priorità. Priorità dak li tfisser prior dak li jiġi l-ewwel f'ħajti. Ikbar mir-rabta tagħna mal-ġenituri, ikbar mir-rabta tagħna ma' uliedna, allura kemm hija ikbar anke minn dawn ir-rabtiet l-oħrajn li aħna jista' jkollna. Ejja nġibu biex nifhmuha ftit eżempji prattiċi. Jiena darba kien hemm żagħżugħ u kien qal li qegħdin nitkellmu ta' mhux f'xi qrara, qegħdin nitkellmu flimkien ma' grupp. Għalli fader, għalli jena, għalli din tal-li toqodu tgħidu għax ġurament fals u mhux ġurament fals, għalli jien ma tantx timpressjonani ta'. Għalli jena, għalli jekk ikolli niddefendi ħabib tiegħi. Għalli li forsi konna flimkien kien involut f'xi accident. Għalli u jkolli nieħu ġurament li jew ma kienx involut f'dak l-accident, ma kienx qed isuq, ħarġulu ħażin jew hekk, għalli jien nieħdu dak il-ġurament ta' għalli mbagħad mhux qrara tmur min-nofs l-iktar. Qed inti taf x'qed tgħid, jiġifieri inti qed tpoġġi l-ħbiberija tiegħek ma' dan il-bniedem il-fuq anke saħansitra mill-verità u mill-fatt li Alla huwa Alla ta' veru. U l-ġurament imbagħad huwa xi ħaġa sagrosanta anke f'għajnejn l-Istat mhux biss f'għajnejn il-Knisja. U allura anke l-Istat hija xi ħaġa ta' orrur meta aħna timmaġna bniedem jieħu ġurament fals u hemm pwieni ħorox apposta propju għalhekk. Meta bniedem jinqabad li ħa ġurament fals. Meta inti saħansitra qed tieħu ġurament, inti qed iġġib lil Alla preżenti biex ngħidu hekk u inti qed tgħid jiena anke kieku hawn Alla li jaf il-verità sħiħa, jien l-istess kliem ħanejt għax m'għandi xejn naħbi, m'għandi xejn nikdeb, m'għandi xejn naħweġ. Daqshekk qedlu hija reali din il-ħaġa tal-li inti qed tgħid u perikoluża. U hija serja dik xi ħaġa li inti tgħid għax inti tgħid jiena l-ħbiberija tiegħi ma' sieħbi iktar importanti mill-verità, iktar importanti saħansitra lest ingiddeb lil Alla għax dak huwa l-ġurament. Nispera li kien daħal naqra f'oxortu li jifhem is-serjetà ta' din il-ħaġa. Imma l-aħwa ejja nifhmu kemm faċli li nirraġunaw b'dan il-mod fil-ħajja tagħna. U allura meta inti tara anke ċertu kummenti f'dawn il-ġimgħat li għaddew kellna l-opportunità anke li nitkellmu dwar kwistjonijiet anke soċjali li jinqalgħu fejn bniedem minkejja li jgħid li huwa Nisrani, minkejja li jgħid li huwa dixxiplu ta' Kristu, imma mbagħad jieħu pożizzjonijiet li jmorru propju kontra dak li jgħid Kristu. U allura meta jiena niġi f'ħajti il-valuri fundamentali tiegħi, it-twemmin fundamentali tiegħi, il-pożizzjonijiet tiegħi,
fejn jidħol il-bnedmin ta' madwari. Imma jiena naf x'nemmen, naf x'jgħid li mgħallem tiegħi il-mulej Ġesu, lest li verament jiena nuri f'min nemmen min hu l-mulej tiegħi, jew inkella meta jidħlu interessi oħrajn, allura hemmhekk jirbħu huma. Għax fil-każ ħuti nkunu qegħdin nilagħbu u by the way, biex ma taħsbux li jiena qed nippunta lejn xi ħadd jew lejn xi kategorija, meta aħna stess ir-rajja tal-Knisja, saċerdoti jisqfijiet, għall-interessi biex forsi jderilna ma nagħtux skandlu. Jew inkella għax dak il-qassis u dak nafu dak kien is-seminarju miegħi dak kien fin-novizzjat miegħi. U allura naħbilu, nattilu u nċaqalu minn hawn u minn hemm. U nafu xi skandli ħarġu matul is-snin. Allura mbagħad hemmhekk verament morna kontra dak kollu li huwa Alla, dak kollu li jgħid Alla, għax Alla huwa ġust, Alla huwa ħanin, imma Alla huwa veru. U allura aħna wkoll tista' tiġrilna. Ġesu dan il-kliem li jgħid jekk tħobb il-martek, il-żewġek, il-luliedek, il-missierek u l-ommok, iktar milli tħobb lili jista' jgħidu lili, jista' jgħidli jekk tħobb il-sħutek fis-saċerdozju, iktar milli tħobb lili, allura ħaqna kundanna kbira ħuti. Dan il-kliem japplika għal kulħadd. U Ġesu qed jiċċallenġjana. Tridu tkunu dixxipli jew le. Ejjew ninsew l-aħwa il-kultura, il-folklor ta' madwarna li aħna kull fejn tħares, kull ġebla f'Malta tkellmek fuq ir-reliġjon tagħna b'xi mod. Anka tara blokka flats inbniet is-sena l-oħra u daħlu niċċa fil-faċċata. Ħaġa sabiħa ta' jien nieħu gost bihom u kull triq li tgħaddi minnha b'xi mod ħatara xi knisja jew kappella jew kampnar, affarijiet sbieħ. Imma jekk il-fidi tagħna tieqaf fuq dak il-livell zero. Jekk imbagħad meta ninqarsu fil-laħam il-ħaj, kif nittrattaw lill-bnedmin, kif inħarsu lejn il-bnedmin l-oħra. Jekk aħna narawx il-Kristu fihom jew le, allura hemmhekk verament nuru l-fidi tagħna ħuti. Bħalissa għaddejja diskussjoni fl-Amerika u fl-Ingilterra li jiena nara banali laqqas hemm għalfejn tibda minħabba li kellhom dawn l-irvellijiet abbażi tar-razza. U jiena kont qed nisma' programm fuq Radio Ingliż LBC li bil-phone-ins u jiddiskutu x'kulur kien Kristu, x'razza kien Kristu, kien x'iswed li kien Norveġiż, isu Norveġiż kif impinġuh f'ċertu pitturi żgur ma kienx. Iswed ma naħsibx li kien laqqas għax ludi kien mir-razza ludija, jiġifieri Middle Eastern kien. Għalija ma kellhomx għalfejn jaħlu programmi u diskursati fuq dan l-affarijiet, imma ħuti jew inżommu quddiem għajnejna. Kristu qalilna dak kollu li tagħmlu ma l-iżgħar wieħed fost ħuti għamiltuh miegħi. Mela Ġesu kien x'kien il-kulur tiegħu, imma jidentifika lilu nnifsu mal-bnedmin, maċ-kejknin, mad-dajfin, mal-fraġli, ma dawk li huma fit-tarf tas-soċjetà, kien x'kien il-kulur tagħhom. Mela diskussjoni banali noqogħdu nippruvaw nimmaġinaw Kristu x'kulur kien, imma daqshekk ieħor hija wkoll importanti li nżommu f'moħħna li Ġesu jistedinna għal skala ta' valuri, għal livell ta' valuri superjuri. Ma nistgħux nirraġunaw bħal bqija tas-soċjetà, ma nistgħux nirraġunaw bħal bqija tal-bnedmin, għax inkella maħniex tiegħu. Ħadd ma jobbligani nkun nisrani, ħadd ma jobbligani nkun dixxiplu ta' Kristu, imma jekk ngħid li jien dixxiplu ta' Kristu, jekk veru rrid ngħix il-bidla li għamlet il-Magħmudija f'ħajti, allura mbagħad illum irrid nagħżel jekk hux ħanejx bl-iskala ta' valuri ta' Kristu jew le. U jekk le, ma ġara xejn, ħbieb konna mija nibqgħu, imma ma ngħidx li jien nisrani. U dik hija challenge ħuti. F'dawn l-aħħar ġimgħat konna qegħdin propju f'din ir-realtà anke il-quddiesa virtwali li konna qegħdin noffru, li quddiesa reali imma kienet qed taslilna b'mod virtwali online. Imma ħuti jew nżommu f'moħħna kienet neċessità, hija barka li għamilniha u nirringrazzjaw lil Mulej li kena tant opportunitajiet mhux biss din il-quddiesa tas-Siflaxija, imma tant quddies ieħor li sar minn parroċċi, minn konventi, minn areas, minn postijiet differenti madwar Malta. Imma nżommu f'moħħna ħuti. Ħutna li nsara madwar id-dinja għal quddiesa lesti jmutu. Forsi tgħidu li kemm int negattiv illum, imma dik hija realtà, anzi ħuti, għalija din hija glorja tal-fidi. Meta inti taqra fl-aħbarijiet li l-insara fil-Filippini ere il-villaġġ tagħhom u tarhom qegħdin għal quddiesa bl-ilma saqadhom imma qegħdin fil-Knisja inġabru bl-ilma saqadhom. U jiena stess l-ewwel wieħed jekk issa Krista ma jixellix il-fan fil-quddiesa filgħodu nibda ngerger u nonfoħ. U mbagħad inġib quddiem għajnejja dawk in-nies bl-ilma saqadhom u għadu hemmhekk quddiesa sħiħa u jagħmlulek quddiesa ta' siegħa u nofs jew sagħtejn. Jekk inti żomm f'moħħok li nsara fin-Niġerja li għamlulhom bomba u splodew parti mill-Knisja.
U għadhom il-bankijiet imxarbin bid-dem, għadhom iwaħlu bid-dem tal-ħatta qabel. U l-ħatta wara taħseb li baqgħu il-bot, reġgħu marru għal qudiesa. Ħuti allura naħseb li veru kultant aħna drajna wis firtubija, għax il-mulej ġibnieh xi ħaġa kulturali, xi ħaġa ta' drawwa, xi ħaġa ta' konvenjenza. U meta jidħol l-element tas-sagrifiċċju, allura mbagħad nażlu affarijiet oħra u mhux lilu. Nerġa' ngħid, ibda minna, mir-rajja u kompli fil-merħla kollha. Allura naħseb li l-mulej ħuti din hija l-istedina li qed jagħmlilna llum. Kemm importanti għalina, kemm importanti fl-iskala tal-valuri tagħna. X'jiġi l-ewwel f'ħajjitna? U jew marti, u jew żewġi, u jew wuliedi, u jew il-ġenituri tiegħi, u jew il-partit, u jew il-klabb tal-futbol, u jew ir-razza, u jew il-pajjiż. Min jiġi l-ewwel? Meta jiena b'sinċerità nkun nista' ngħid u jiġi l-ewwel, u t-tagħlim tiegħu jiġi l-ewwel, u dak li jitlob minni hu jiġi l-ewwel, allura mbagħad hemmhekk nista' ngħid jien dixxiplu tiegħu. Ħuti ma jfissirx li naqtaw qalbna ta' jekk għad għandi challenge jiena fija nnifsi jekk dan il-kliem joqrosni li qarasni dan il-kliem meta kont qed nippreparah. Allura ifisser li qegħdin għall-inqas fit-triq it-tajba għax qed insaqsu lil nafusna dik il-mistoqsija. Imma jekk jiena involut fil-parroċċa, involut fi prayer group, involut f'moviment jew f'komunità, involut fil-festa, imma għandi xi mibeda lejn xi ħadd jew qed nagħmel xi ħaġa li tmur kontra dak li jitlobni l-mulej, allura għandi bżonn nerġa' neżamina l-prijoritajiet tiegħi. Jalla l-mulej ħut illum bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bid-dawl tal-Ispirtu Santu jixħed spotlight fuq il-qalb tagħna, jurina x'inhuma l-imħabbit tagħna, x'inhuma l-prijoritajiet tagħna, imma wkoll jagħtina l-virtu tal-kuraġġ biex aħna nkunu nistgħu mbagħad narfu x'bidliet jeħtieġ inġibu f'ħajjitna. Uti meta aħna ngħidu l-istqarrija tal-fidi qed nitkellmu dwar liema komunità aħna parti minnha. Aħna parti mill-Knisja tal-Mulej, mill-Knisja Kattolika. U allura nistqarruha din dan il-kredu mhux biss bħala drawwa imma formula li xi darba tallimni qablamment, imma nistqarruha wkoll bħala mezz ta' kif jiena nuri nistqar ir-rabta tiegħi mal-Mulej u ma dak kollu li hu jallimni. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġli u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. U nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nerfaw lejk it-talbiet tagħna mulej biex jekk huwa skont ir-rieda tiegħek tismana u tmexxina lejn ix-xewqatna. Nibdew ħuti billi nitolbu għall-Papa, l-isqifijiet dawk kollha li għandhom xi forma ta' responsabilità fih dan il-Knisja, imma nitolbu wkoll għalina, il-kol kemm aħna poplu talla. Biex verament dak li aħna ngħixu fil-ħajja tagħna jkun jaqbel ma' dak li nippritkaw jaqbel mal-kelma tal-mulej. Aħna verament nkunu komunità mibnija fuq Alla, fuq ir-rieda tiegħu li hu jieħu l-ewwel priorità f'ħajjitna. Nitolbu, ismana, nitolbu b'Mulej. Nixtieq nitlob għal 14 il-raġel il-biċċa kbira fosthom żgħażagħ li f'dawn il-jiem irċevew l-ordinazzjoni. Dalgħodu erba' żgħażagħ irċevew l-ordinazzjoni djakonali, saru djakni, u nhar it-tnejn 10 oħra se jirċievu l-ordinazzjoni presbiterali, se jsiru presbiteri, u hemm taħlita sħiħa ta' djoċeżani, patrijiet. Nirringrazzjaw lil Mulej għalihom imma wkoll nitolbuh li huma dejjem ikunu rajja skont il-qalb ħanina tiegħu. Nitolbu, ismana, nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għal din il-komunità virtuali li jinġabret f'dawn l-aħħar 11 il-ġimgħa li konna flimkien qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija s-sibt flaxija. Nitolbuk Mulej għal bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnhom, ta' kull familja, ta' kull persuna li kienu qed iseguna f'dawn il-ġimgħat. Nitolbuk Mulej li inti tkun
dak li dbierek il-ħajja tagħhom, dak li inti tagħtihom dak li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem, nitolbuk Mulej biex dejjem tagħtina ħeġġa ikbar għalik biex nirċevuk fil-kelma tiegħek u fl-Ewkaristija. Nitolbu, ismana, nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin isofru xi forma ta' persekuzzjoni minħabba twemmin, minħabba xi aspett tal-ħajja tagħhom, minħabba forsi anke l-ġilda tagħhom stess, in-nazzjonalità, r-reliġjon tagħhom. Mulej nitolbuk li tkun inti t-tarka tagħhom, tkun inti li tfarraġhom, tkun inti li tipproteġihom u tkun inti dak li tibdel il-qlub ta' dawk li qegħdin jagħmluhom il-ħsara. Nitolbu, ismana, nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għaż-żgħażagħ kollha, b'mod speċjali dawk li huma b'xi mod mitlufin, dawk li forsi ma jħossux li għandhom skop f'ħajjithom, forsi dawk li tilfu it-tama fil-bnedmin, dawk li tilfu t-tama fik Mulej, dawk li forsi qatt ma kienu jafuk, dawk li forsi d-batija, l-iskandlu ħolqulhom dlam madwarhom. U allura nitolbuk Mulej biex inti tifqa' dan id-dlam bid-dawl tiegħek li inti tagħtihom il-paċi u dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu, ismana, nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej dawn talbitna u tanċewqa toħra moħbija f'qalbna u f'moħħna biex inti turina dejjem ir-rieda tiegħek għalina u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel is-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejr innofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-Għid konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub. U li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha.
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Illum m'għandniex żgħażagħ biex jaqsmu magħna xi esperjenza ta' xi gruppi jew ta' xi komunità, imma nixtieq nieħu din l-opportunità biex nagħmel ftit ringrazzjamenti. Kif qedtilkom il-ġimgħa l-oħra, illum kienet l-aħħar waħda minn dawn il-quddies tagħna. Ovvjament għal dawk li ġenwinament mhumiex pożizzjoni li imorru fil-knejjes tagħna bħalissa l-quddies, ħajjibqgħu opportunitajiet ikun hemm il-quddiesa ta' Monsignor Arċisqof fil-ħadd filgħodu u anke quddies oħrajn li jiġu offruti lilna. Imma din il-quddiesa tas-siflaxija b'mod speċjali għaż-żgħażagħ illum kienet l-aħħar waħda. Ikun hemm opportunitajiet anke alla jrid il-qudiem anke programmi differenti fejn nkunu nistgħu naqsmu l-kelma tal-Alla, eċetera. Imma l-idea hija li issa bil-mod il-mod din l-esperjenza temporanja flimkien biex aħna inkopru għan-nuqqas li kellna meta minħabba l-Covid konna magħluqin il-knejjes tagħna ma stajniex ikonna quddies fiżiku fil-preżenza ta' xulxin, allura dik dejjem min natura tagħha esperjenza temporanja kienet, imma nittamaw u nirringrazzjaw lil Mulej li f'dawn il-11 il-ġimgħa li għamilna flimkien propju mill-ewwel ħadd ta' wara lejt nittamaw li ħareġ ħafna ġid anke mill-kummenti li smajna minn għandkom li rċevejna minn għandkom. U ġimgħa wara ġimgħa kellna mijiet li qed isegwuna għall-grazzja tal-Alla, jiġifieri dik barka żgur, 400, 500, 600. U dawk screens, jiġifieri jekk kien hemm familja wara screen, kompli żidu. U allura kienet tassew barka mill-Mulej din l-esperjenza. Nixtieq nirringrazzja lil kull min b'xi mod ħadem u għen biex jitwaslunna dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u fadlilhom, għax aħna llum il-quddiesa taż-żgħażagħ tieqafaw, imma l-istaff tekniku b'mod speċjali ħajibqa' jaħdem anke fil-ġimgħat li ġejjin iwaslilna quddies oħrajn u attivitajiet oħrajn. Forsi ta' min nirringrazzja personalment lil-żewġ muturi forsi ta' din l-inizjattiva, Kevin Papagiorgopoulos u Father Stefan Bonanno, imma wkoll it-tim tekniku, sound, camera persons, dak kollha li kienu magħna ġimgħa wara ġimgħa fedeltà, flaxija naħseb kulħadd għandu affarijiet oħrajn x'jista' jkun qed jagħmel, imma kienu qegħdin hawnhekk magħna b'missjoni biex iwaslulna din l-esperjenza. U nixtieq ukoll nirringrazzja lil dawk kollha li b'xi mod animaw, dawk kollha li matul il-ġimgħat ġew biex jaqraw, qasmu esperjenzi magħna. L-iktar regolari li kellna magħna kienu lil Filippa u Bettina wkoll li New Victorians li kienu magħna matul il-maġġora parti fil-fatt mbagħad darbtejn ma setgħux ikunu magħna ma nirringrazzjawhom ħafna tal-kontribut tagħhom, tad-dedikazzjoni tagħhom. Filippa reġgħet fostna friska mill-honeymoon, Filippa tal-kitarra biex tkunu tafu, għax iż-żewġet il-ġimgħa l-oħra. Kollha kienu persuni minn wara l-kameras, minn wara id-desk tas-sound, minn wara il-kwinti, insomma kulħadd bil-mod tiegħu konna tim qed nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nistgħu biex noħolqu esperjenza tal-Mulej meta ma stajniex ikonna l-esperjenza iktar reali tiegħu fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija. Aħna nħeġġukom biex fejn inkunu nistgħu minn issa l-qudiem l-esperjenza tal-ġol knisja, issa tkunx eżatt il-knisja kif nixtieq jien, bl-air conditioning, bil-kumdità, bil-mużika, bil-predikatur, b'kollox kif nixtieq jien eżatt, dik qatt ma tkun. Imma jekk aħna b'xi mod immorru għal dak li huwa l-essenzjali l-qofol, il-preżenza tal-Mulej fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija u anke fil-ġemma ta' madwarna, allura naħseb li hemmhekk ukoll joħroġ frott kbir spiritwali għalina l-kol bħala komunità. Nitolbuk Mulej li neħdu ir-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristus Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom u miegħkom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-ferħ u fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. To scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds.
'cause your goodness never stops and mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. And I'll sing because you are good, and I'll dance because you are good, and I'll shout because